Statistika maħruġa mill uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO turi li f'Deċembru li għadda ir-rata ta' dawk b'impieg full-time zdiedet b'4.2% fil-waqt li dawk li għandhom impjieg part-time zdiedu b'9.9% meta mqabbel mal l-istess xar ta' sena 2020. Iċ-ċifri tal-NSO juru kif l-akbar zida f'impieg full-time kienet fil-settur tal-akkomodazzjoni u tas-servizzi tal-ikel, għonek kien għon zidda ta' ftit aktar minn 1400 persuna jaħdmu it-tini l-akbar zida ta' nis jaħdmu full time kienet fi settur tal-kostruzzjoni fej zdiedu kważi 1300 ruħ jaħdmu f'dan is settur. ix xor full-time fis-settur privat żdied b'aktar minn 10,000 persuna għal total ta' kważi 192,000 persuna. Publiku min l-oħra fis-settur pubbliku kienem hemm inqas minn dik li ġiet irreġistrata fis-settur privat. Iż-żieda fis-settur pubbliku kienet ta' aktar minn 700 persuna għal total ta' kważi 51,500 persuna il-numru ta' dawk li ħatmu għal rasom fuq bazi full time u kol zdiet f'Deċembru li għadda u għamel dan bi kważi 1100 meta kumparat ma' Deċembru tal-2020, fil-waqt li numru ta' personi reġistrati bħala ħaddiema zdied bi kważi 8700. Ir-rata tal-irġiel li sabu mpjek full-time zdidet bi 3.8% fil-waqt li rata ta' nisa zdidet b'4.8% meta mqabbel mal-2020. Intant fit-ċifri li publika l nessow inkludaw kol statistika brabta ma dawk li jaħdmu fuq bazi part-time, fil-waqt li ġinnotat l rata ta' personi jaħdmu part-time zdiret b'disa bundisa fil-mija f'Deċembru li għadda, betam qabel ma l-istess periodu ta' s-sena ta' qabel, zdidu kol dawk li għandhom xoll primarju fuq bazi part-time, għon kina un ta' 6 fil-mija, jow taftit aktar minn 33.300 persona. l nessow rimarkaw kol l-akbar fin pigi part-time kienet fil-settur professjonali ta' xjenza u attivitajiet tekniċi bi kważi 1000 u mill-ġdid fis settur tal-akkomodazzjoni u tas servizzi tal-ikel baktar minn mimmit persuna. Il-numru ta' persuni binpik part-time li għandhom impieg full-time fl-istess ħin ta' għal kważi 36.300 ruħ, dan jirrapprezenta żieda ta' 13.9% fuq l-istess perjodu fl-2020.